Arnold Gaffa. Arnold Gaffa. ċoħe, Arnold Kassora. Da 69 għal. Għax l-età tiegħi se nagħlaqhom. Ma mhux fer, inti qed tara, ma nafx nara. Tista' ddur. Ma naqla fuidi. Le, siġu għandu r-roti. Ekris għallin għandhom BA fil-mafja ħna PhD. Omba. Għawek tajab nissottolinjaw miskin l-sfortuna eżagġerata li Joseph Muscat għandu bil-ħbib. Bezzubju. Stja, Keith, Konrad, dak l-Iranjan, Al-Sadir. Rida politika li t-tamel ċaħġa u għandek il-poter, tamela. Għax jenti Prim-Ministru, u jina bċapesisu. Ministeru ta' Bonnici, x'għandek bżon? Għandek bżon. 69. Ma' Bonnici, Madonna. Ejja noffru li tal-ħbiberija, ejja inkunu pozittivi, ejja ma nkunux negattivi, għalissa nsara għafemmu. Mela, tlaqna?